Ħoss ta' sirena normalment huwa assoċjat ma' xi emerġenza. Iżda din id-darba dan ma kienx il-każ. Dan hekk kif diversi membri li huma assoċjati mal-ewwel għajnuna f'każ ta' emerġenza inġabru quddiem il-Parlament fil-Belt Valletta biex jippromuovu n-numru tal-emerġenza 112. Fil-post kienu organizzati diversi attivitajiet ta' tfal biex juruhom fiex jikkonsisti x-xogħol tal-uffiċjali tal-Pulizija, tobba, tal-Protezzjoni Ċivili u oħrajn. Net News kellem ma' wħud mit-tfal li kienu qed jieħdu sehem fl-attivitajiet li ġew organizzati għal dan il-jum. X'għandek tagħmel f'każ ta' emerġenza? Dejjem għandek toqgħod attent għal high-tech, tipprova ssalva n-nies, tittoqgħod attent ukoll. Ċempel l-ambulanza. You get choked. You first give a big slap on the back. And if it doesn't come out, you have to give a really big squeeze and then it will come out. Tul din l-aħħar sena, is-servizzi tal-emerġenza bdew jaħdmu fuq sistema ġdida fejn dawk li jċemplu għall-għajnuna jingħataw gwida ta' x'għandhom jagħmlu pass pass biex jagħtu s-CPR lill-persuna fil-bżonn biex bekk potenzjalment jisalvaw ħajja sakemm tmur l-ambulanza fil-post. Id-Direttur tal-Protezzjoni Ċivili, Emanuel Bsajla, spjegana l-importanza ta' attivitajiet simili kemm għall-adulti iżda wkoll għall-tfal ta' kull età. L-attivitajiet huma importanti ħafna għaliex aħna qegħdin nersqu lejn il-pubbliku qiegħed jersaq lejna, qed nagħtu importanza lin-numru 112 kemm importanti li ħafna nies ikunu jafuh għal xiex jintuża u n-nies qed jintaqgħu mal-servizzi tal-emerġenza kollha, is-soldati, il-pulizija, aħna l-Protezzjoni Ċivili u t-tim mediku tal-emerġenza tal-isptar. Kull sezzjoni qiegħda tagħmel demostrazzjonijiet fil-kastana tal-Protezzjoni Ċivili qegħdin inħajru tfal permezz tal-logħob qegħdin nuru lil kbar kif għandek titfi nirien żgħar li jistgħu jaħkmuk ġolkċina u tnagħtu demostrazzjonijiet ukoll tal-vetturi tagħna. Matul il-ġurnata wieħed seta' jara kif jaħdmu l-membri ta' dawn l-għaqdiet filwaqt li jitgħallem dwar wieħed x'għandu jagħmel f'każ ta' emerġenza. Fil-post kien hemm ukoll il-Blood Donation Unit fejn wieħed seta' jagħti d-demm.